Lodwa tajba lil kulħadd, għajna għal din il-Qudiesa jiena Patri William Bartolo, ġej mis-Santwarju tal-Madonna tas-Saħħa Rabat, fejn nitolbu kuljum għall-morda kollha, jiena Franġiskan, tajjeb li tifirħu magħna l-Franġiskani illum qegħdin nagħmlu l-festa tad-dedikazzjoni tal-Bażilika Papali. Nibdew din il-Qudiesa l-intenzjoni tagħna hija dejjem għal-morda kollha u telespettaturi kollha. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla, l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Żisħuti nibdew din il-Qudiesa billi b'umiltà aħna narfu in-nuqqasijiet tagħna tiegħi, il-ħsibijiet li għaddewli, il-kliem li forsi għadda l-għodu, l-emil tiegħi u l-ommissjoni. Bniedem li jrid jitqaddes huwa bniedem li jikkoreġi lilu nnifsu kuljum. Nisqal Alla li jista' kollox u li lkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija Diem Verġni, il-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek u Alla ħanin, żomm il-Knisja tiegħek miġmuha fl-Ispirtu Santu biex tintrabat miegħek b'qalba kollha u tkun maquda brida waħda u safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pawlu qal lill-presbiteri tal-Knisja ta' Efesu: ħudu ħsieb tagħkom infuskom u tal-merħla kollha li l-Ispirtu Santu għamilkom assisa tagħha biex tiraw il-Knisja ta' Alla li hu kiseb b'demmu stess. Jiena naf li wara li nitlaq jien jidħlu fostkom il-pub qalila li l-merħla ma jaħfruliex. U minn fostkom stess għad iqumu xi wħud li jgħallmu dak li hu kontra s-sewwa, bil-ħsieb li jdawru d-dixxipli għal warahom. Għalhekk iftħu għajnejkom, ftakru kif għal 3 snin sħaħ lejl u nhar qatt ma waqaft inwissi bid-dmugħ f'għajnejja lil kull wieħed minnkom. U issa nitlaqkom f'idejn Alla u l-kelma tal-grazzja tiegħu, dik il-kelma li għandha l-qawwa li tibnikom u tagħtikom semkom fost dawk li huma konsagrati lilu. Fidda, deb u l-biss ta' ħaddieħor qatt ma xtaqthom. Int stess tafu li kienu dawn idejja li ħadmu għal ħtiġijiet tiegħi u ta' sħabi. F'kollox urejtkom li b'xogħol ibes bħal dan tagħna għandna neħdu ħsieb ngħinu lil min hu fil-bżonn. Waqt li niftakru fi kliem il-Mulej Ġesu li qal min jagħti hu aktar ħieni minn min jieħu. Kif temm jgħid dan, niżel arkub tejħ u jitlob magħhom ilkoll. Imbagħad infexxew ilkoll f'bikja kbira u bdew janqu lil Pawlu u jbusuh. L-aktar li ħassew għax qalilhom li qatt aktar ma kienu se jerġgħu jaraw wiċċu. Imbagħad wasluh sal-ġifen. Il-kelma tal-Mulej. Ir-roddu ħaj lilha.
Slaten tal-art għannu lill-Alla. Flimkien, slaten tal-art għannu lill-Alla. Ibatu Alla il-qawwa tiegħek, wettaqgħu Alla dik il-qawwa li ħaddin tarina. Lejn it-tempju tiegħek f'Ġerusalemm, għalik slaten iġibu l-ozziet. Flimkien, slaten tal-art għannu lill-Alla. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Faħru bid-daq lil-Sidi l-Mulej. Lil dak li jirkeb fuq ismewiet ta' dejjem, arawh se jsemma leħen qawwi, arfu l-qawwa ta' Alla. Flimkien, slaten tal-art għannu lill-Alla. Fuq Iżrael il-kobor tiegħu, f'ismewiet il-qawwa tiegħu, tal-biża' Alla fis-santwarju tiegħu, u Alla ta' Iżrael li għat il-qawwa u l-ħila lill-poplu tiegħu. Flimkien, slaten tal-art għannu lill-Alla. Il-kelma tiegħek Mulej il-verità għaddisna permezz tal-verità. Il-Mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek Mulej. F'dak iż-żmien, Ġesu refa' għajnejh lejn is-sema, talab u qal: Missier Qaddis, ħarishom f'ismek dawk li inti tajtni biex jkunu ħaġa waħda bħalna. Kemm domt magħhom jien ħaristhom f'ismek, l-isem li tajtni. U jien ħadd ħsiebhom, u ħadd minnhom ma ntilef ħlief bin it-telfin biex isseħħ l-Iskrittura. Imissa jiena ġej għandek u qiegħed ngħid dan kif għadni fid-dinja biex huma jkollhom fihom il-ferħ sħiħ tiegħi. Jien tajthom il-kelma tiegħek u d-dinja badithom għaliex huma mhumiex tad-dinja kif jien m'iniex tad-dinja. Ma nitolbokx li twarrabhom mid-dinja imma li tħarishom mill-ħażin. Huma mhumiex tad-dinja bħalma jien m'iniex tad-dinja. Qaddishom permezz tal-verità. Il-kelma tiegħek hi l-verità. Kif int bat lili fid-dinja, hekk jinbat lilhom fid-dinja. U jien minħabba fihom nagħti ħajti biex huma jkunu mqazzin permezz tal-verità. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. Żiskuti dejjem aħna meta nisimgħu il-kelma tal-Mulej ngħid jien se nieħu minnha din il-kelma li smajna. Xlaqtek. L-ewwel qari San Pawl jgħidilna oqgħodu attenti mill-pub. U aħna rridu bniedem avżat, nofsu armat, lil-pub. Dawk li jduru biex jittelfuna. U rridu noqogħdu attenti, dawk li jgħidulna l-verità tad-dinja li hija kiddieba. U l-verità fejn insiba jien? Insiba fil-Knisja, fit-Tabernaklu propjament. X'inhi l-verità? X'inhi l-verità tiegħek int li ma taħfirx? X'inhi l-verità tiegħek inti li taħżen f'din id-dinja? X'inhi l-verità? Tajjeb li nieqfu fuq din San Pawl jagħlaq din. Min jagħti u aktar ħini minn min jieħu, mhux il-verità tad-dinja dik. Illum fejn nitħanżru fil-ġid, iktar ma nieħu, iktar naħseb li se nkun kuntent. Il-verità ta' Ġesu Kristu li min jagħti, min jiċċedi jkun ħieni.
Dejjem inħobb insaqsi min jibati l-iktar, min jagħmel l-azzjoni jew min jirċevija. Min jagħmilha. Dik il-verità. X'nagħmel jien. U nagħlqu eżiskuti bil-Vanġelu tal-lum li Ġesu jitlob għalina. Li nkunu fid-dinja imma mhux tad-dinja, saqajna mal-art ħarsitna lejn is-sema. Għax kollox jgħaddi ta' din-dinja. Rridu naqbdu t-triq ta' Ġesu Kristu. U Tumas qallu triq x'inhi? Lim triqi? Lim it-triq? U Ġesu jgħidlu jien it-triq, jien il-verità f'dinja giddieba ja ħasra. Għax il-Facebook hekk qal, għax il-politiċi hekk qalu, imma Ġesu Kristu x'jgħid? Il-verità tagħna anke tiegħi ta' dejjem suġġettiva mill-egoiżmu tiegħi, mill-kilba tiegħi, mill-gosti tiegħi. Il-verità huwa Ġesu Kristu. U ngħidlu mulej, x'inhi l-verità tiegħi jien quddiemek? U x'għandi nagħmel? Nitolbu lill-Alla missiena biex jibatina l-Ispirtu ta' Kristu l-xoxt, biex jifarraġna u jiddefendina bid-don tal-Kunsill qawwi tiegħu aħna u ngħidu farraġna bl-Ispirtu qaddis tiegħek mulej. Farraġna bl-Ispirtu qaddis tiegħek mulej. Għall-lajċi biex fil-Knisja juru mħabba u rispett għall-kelma tal-Presbiteri u l-isqfijiet li jmexxuhom nitolbu. Farraġna bl-Ispirtu qaddis tiegħek mulej. Għal-leġislaturi tal-ġnus biex jaħdmu ħalli fid-dinja s-saltan il-verità u l-ġustizzja nitolbu. Farraġna bl-Ispirtu qaddis tiegħek mulej. Għal-foqra u l-batuti biex tintraddilhom id-dinjità ta' ħajja diċenti nitolbu. Farraġna bl-Ispirtu qaddis tiegħek mulej. Għalina biex għalkemm ngħixu fid-dinja ma nkunux tad-dinja u ma nintrebħux mill-ħażin nitolbu. Farraġna bl-Ispirtu qaddis tiegħek mulej. Għal-morda kollha biex bl-interċessjoni tal-Madonna tas-Saħħa jaqilgħu il-fejqan mitlub nitolbu. Farraġna bl-Ispirtu qaddis tiegħek mulej. Missier Qaddis, dawwa lil-moħħtana bid-dawl tal-Ispirtu difensur biex skont il-weda ta' ibnek il-Aziz jmexxina l-għarfien sħiħ tal-verità bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missi li jista' kollox.
jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu aħtiġiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa mulej l-offerti għas-sagrifiċċju mwaqqaf b'ordni tiegħek u kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna b'dawn il-misteri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala qaddija tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb ta' ġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukollhom kien irroddulek ħajr. Għax il-mulej Ġesu, Sultan tal-Glorja, rebbieħ fuq il-mewt u d-dnub, illum fost l-aġeb tal-anġli tela fl-ola tas-smewiet. Bħala l-medjatur bejn Alla u l-bniedem li mħallef tad-dinja u l-mulej tal-eżerċti. Tela mhux biex jitbiet miċ-ċokon tagħna, iżda biex aħna l-membri tiegħu inqawwu qalbna li aħna wkoll qatt immorru warajh. Fejn mar qabilna hu ir-ras u l-bidu tagħna. Għalhekk f'dan il-feħ tal-għid imxerret ma' kull mkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull quddusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex jisiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirajh jibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam tali disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa ratti l-ħajr, tali disċipli tiegħu qal: ħudu jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jqbal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dam tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Inroddulek ħajr għaliex jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lina li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u mal-Ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk
għati lilna l-koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin Qazza Marija Alla, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru kun sebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla l-missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bħala familja waħda, aħna fejn aħna, ejjew nittolbu dik it-talba li taqadna flimkien bħala ulied l-istess missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejna il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn id-dnubiet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fiha, li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu dak li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqx tidħol taħt is-saf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Kattar fina mulej il-grazzja tiegħek bis-sem li nieħdu f'dan is-sagrament u għamel il-qawwa tiegħu tnaddafna biex inkunu nistgħu dejjem nirċievu dan id-don kbir tiegħek bi Kristus Sidna. Amen. Imbirku l-mulej Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missir Fl-isem tal-Missir, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana sma tal-tana eħlesejna u qafmana. Glorja lill-Missir, l-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, u rilinti omna, għalik jisma tal-tana, Ġesu li twilet għalina li tikun bnidem bħana. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn imwiet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek jkun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier li ben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri l-inti omna li kismat tal-btana, Ġesu li tulet għalina li tikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier li ben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, uri l-inti omna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li tulet għalina rrid ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern,
ħulġenna l-erwiħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru, meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missielna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jkun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier li ben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orlinti omna għalik smat tal-btan, Ġesu li twelet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwiħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Konsidraw nkontemplaw fir-raba' misteru, meta Sidna Marija ġiet imtella s-sema bir-Ruħ u l-ġisem. Missielna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jkun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mlej miegħek,
Mberka inti fost in-nisa, mberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier, l-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urri l-inti omna l-iksma tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrit ikun iben bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidrawni kontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru, meta sitna Marija trimtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Meta sitna Marija ġiet inkoronata mit-Trinità mqazza. Missiena li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jkun li trid int kif is-sema jikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberak il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
Mbirik int fost in-nisa, mbirik il-frott ġiftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missir li ben u lill-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santisma uri l-inti omna li ksmat tal-btana, Ġesu li tulet għalina li tikun li bentijak bħana. O Ġesu tijaj, aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħenna l-metin kolla, speċjal minn dawk li għandhom bżon ta' ħnina tijek. Slima lik sultana, om tal-ħnina, ħajjaħ lewa ta' matana. Slima lik li l-ekinajdu, għali xaħna trufnati u li teba. Li l-ek nitnedu, aħna li nikbu nonfqu f'dana l-witta dmuħ. Jagħmel avukata tagħna daw għalina dawk lajnej tiegħek tal-ħnina. Orina wara dan it-trufnament li Ġesu frott imbierek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġi Marija. Skont l-intenzjonijiet tal-Papa. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jkun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mlejmiek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier, liben u lill-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju, għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jissihma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missir eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlapalina. Imqazza Alla. Itlapalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlapalina. Om ta' Kristu. Itlapalina. Om il-Knisja. Itlapalina. Om tal-ħnina. Itlapalina. Om tal-grazzja Talla. Itlapalina. Om muxebba. Itlapalina. Om blateba. Itlapalina. Om mittama. Itlapalina. Om li zjed safja. Itlapalina. Om li zjed nadifa. Itlapalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlapalina. Om tal-aġeb. Itlapalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlapalina. Om ta' min ħalaqna. Itlapalina. Om ta' min salvana. Itlapalina. Xebba kollokaqa. Itlapalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlapalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlapalina. Xebba kollok seta. Itlapalina. Xebba kollok ħniena. Itlapalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlapalina. Mera tal-dusija. Itlapalina. Tron tal-erf. Itlapalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlapalina. Amara tal-Ispiritu Sant. Itlapalina. Amara ta' kull grazzja. Itlapalina. Amara ta' kull tieba. Itlapalina. Warda mistika. Itlapalina. Torri tal-David. Itlapalina. Torri tal-Avorju. Itlapalina. Dar tad-deb. Itlapalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlapalina. Bib tas-sema. Itlapalina. Kewba ta' filgħodu. Itlapalina. Saħħa tal-morda. Itlapalina. Ken tal-mitimbin. Itlapalina. Faraġ tal-imniktin. Itlapalina. Faraġ tal-immigranti. Itlapalina. Għajnuna tal-insara. Itlapalina. Sultana tal-anġli. Itlapalina. Sultana tal-patriarki. Itlapalina. Sultana tal-profeti. Itlapalina. Sultana tal-apostli. Itlapalina. Sultana tal-martri. Itlapalina. Sultana tal-konfessuri. Itlapalina. Sultana tal-verġni. Itlapalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlapalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlapalina. Sultana mtella s-sema. Itlapalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlapalina.
Sultana tal-familja, Itlab għalina, Sultana tal-paċi, itlab għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina, Itlob għalina għaddisom Alla biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati li inna għaddija tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-dimonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispiriti ħżina l-oħra li jġġerew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħaris tal-feddej u għarus tal-Verġi Marija, lilek Alla fdalek l-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll, mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlab għalina, San Sebastian, itlab għalina, San Turroccu, itlab għalina, San Paul Missina, itlab għalina, San Publiu, itlab għalina, San George Preka, itlab għalina, Beatu Nazio Falzon, itlab għalina, Beata Adiodata Pisani, itlab għalina, intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħalejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, il-bink għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbira Mala Marija Santisma, imbirek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-Anġli l-Qaddisin kollha tiegħu.